Is-sibt filgħodu il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli żaru iċ-ċentru ta' amministrazzjoni tal-Eni Malta fil-Marsa u aktar tard marru fuq l-ant tax-xogħol f'Ħaltarxien hawnhekk qed isiru xogħlijiet bla qiegħda biex tiġi assigurata il-provvista tal-elettriku f'inħawi fin-nofsinhar tal-pajjiż. Dan intqal fi stqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru fejn intqal li Dr. Abela seta' isegwi il-ħidma bla waqfien li għaddejja biex il-provvista tingħata kemm jista' jkun malaj. Huwa reġa' taħaj lil ħaddiema għas-servizz tagħhom lejl u nar f'mowġa ta' sħana li laqtet lill-Gżejjer Maltin u lill-Ewropa. It-tekniċi u l-inġiniera tal-Eni Malta spjegaw il-ħidma li tissir u l-pjan tal-Eni Malta brabta ma' xogħlijiet ta' tiswija li tisiru. Hawn ġie spjegat kif il-mowġa ta' sħana li hija realtà fl-Ewropa kollha waslet biex l-Eni Malta rat domanda rekord ta' 628 megawatt. B'reazzjoni il-Prim Ministru Abela u l-Ministru Dalli talbu lill-kumpanija biex tkompli timmobilizza l-isforzi u r-risorsi kollha tagħha biex twieġeb kemm jista' jkun malaj għal ħtiġijiet tal-konsumaturi. Il-Prim Ministru Robert Abela fakkar ukoll li l-Gvern diġà ilu jiem l-impenja ruħu li jingħata kumpens lil dawk milquta fl-aħħar jiem. Dan fl-istess ħin li tenna il-politika tal-Gvern li jkompli jappoġġja u jinvesti fil-programm qawwi ta' investiment li beda fid-distribuzzjoni fl-aħħar sentej u li se jkompli b'iktar saħħa fi żmien li ġej. Fi żjarat kien hemm ukoll is-Segretarju Permanenti ewlieni Tony Sultana, iċ-Chairman tal-Eni Malta l-Inġinier Rajin Fafa u l-Kap Eżekuttiv tal-Eni Malta Jonathan Cardona.